B'investiment ta' 600,000 euro tneżew żewġ skemi oħra għal kunsilli lokali li huma ntiżi sabiex ikollna komunitajiet li joffru kwalità ta' ħajja aħjar. L-iskemi ser jiffinanzjaw il-ħolqien ta' spazji miftuħa fiċ-ċentru tal-Ibliet u l-Irħula, kif ukoll tal-manutenzjoni u s-sosten ta' proġetti infrastrutturali maġġuri li ġew imwettqa mill-Gvern. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Gvern Lokali José Herrera u d-Direttur Ġenerali tal-Gvern Lokali Natalino Ottart qalu l dan l-investiment ser iwassal għal aktar spazji miftuħa li ser ifissru aktar arja nadifa, aktar użu ta' mezzi alternattivi ta' trasport, aktar siġar u arbuxelli, aktar spazju għat-talent artistiku lokali. Waħda biex jaħdmu li konna aktar spazji pubbliċi biex allura iċ-ċittadini hemm barra ikollhom aktar fejn jistgħu jirrikraw ruħhom u jkollna wkoll titjib fil-kwalità tal-ħajja. U l-oħra tikkomplementa wkoll il-proġetti li jkun għamel il-Gvern ċentrali fil-lokalitajiet, proġetti kapitali, illi eventwalment il-Kunsill Lokali jrid jagħmel il-manutenzjoni tagħhom. Il-Ministru José Herrera sostna li l-Gvern qed jinvesti b'mod dirett sabiex il-kwalità tal-ħajja tan-nies fl-Irħula u l-Ibliet tinbidel b'mod pożittiv. Qed nirriġu nagħmlu spazji fil-bliet u slow streets mal-prinċipju ta' urban greening kif ukoll mal-prinċipju ta' li nipproteġu il-patrimonju tagħna.